Fl-2018, 1585 persuna sospendew lilhom infushom milli jmorru l-gazinos u l-ħwienet tal-logħob f'pajjiżna, żieda ta' 14% fuq is-sena ta' qabel. Nofs dawn il-persuni għamlu din it-talba għal 6 xhur filwaqt li l-kumplament għamlu t-talba s-sospensjoni għal sena sħiħa. Matul is-sena li għaddiet l-akbar talbiet saru minn persuni tal-età bejn 35 u l-54 sena li ammontaw għal 38%. L-artiklu li der fuq il-Gazzetta Kulħadd jispjega li r-rapport tal-Awtorità Maltija għall-logħob, l-MGA, jirreferi għat-talbiet li saru minn lagħba bl-età bejn 18 u l-24 sena irduppjaw. Dan juri l-effettività ta' programmi ta' kuxjenza li qed tagħmel l-MGA ma' nies iżgħar fl-età. 3 oħra għażlu li jissospendu lilhom infushom għal dejjem. Persuni li jkunu jridu jneħħu s-sospensjoni jkunu jridu jippreżentaw ċertifikat mediku li juri li m'għandhomx maħkuma mill-vizzju tal-logħob. Is-sena li għaddiet daħlet fis-seħħ direttiva li tipproteġi l-lagħba u li ssaħħaħ il-protezzjoni tal-konsumaturi li jridu jieħdu passi kontra l-vizzju. 186,849 persuna, jiġifieri 52.8% li għandhom aktar minn 18-il sena nefqu xi flus fuq il-logħob matul is-sena 2017. Iktar minn nofs li jilagħbu ma ħarġux aktar minn 2% ta' dħul tagħhom, li huwa stmat nefqa ta' 11.30 € fil-ġimgħa. Persuni miż-żewġa u li għandhom it-tfal l-aktar li jilagħbu logħob bil-flus, filwaqt li l-aktar persuni li jilagħbu għandhom livell ta' edukazzjoni sekondarja. In-nefqa totali fuq il-logħob fl-2017 kienet tammonta għal €128 miljun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.